Sal-aħħar tal-2015 ser ikunu nbidlu il-karti tal-identità kollha. Ħabbar dan il-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija waqt it-tielet laqgħa ta' konsultazzjoni Gvern li jisma'. Saħaq li gvern preċedenti baqa' ma għamel xejn u li ċ-ċittadin baqa' bil-karta tal-identità skaduta. Waqt Breakfast News fuq One, Ramona Attard fissem il-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali fissret għaliex inħasset il-ħtieġa ta' tiġdid. Kien importanti wkoll għax li kieku ma sarx hekk konna ħanitilfu ma' 8 miljun euro fondi minħabba li ma konniex qed inlaħqu mad-deadlines li inti kellek bżonn sabiex jiġu issued li ID cards. Dik kienet problema fundamentali konna qed naqgħu lura. Kien għalhekk li l-Gvern ħoloq task force ta' 4 persuni u fi ftit xhur ser isir dak li ma sarx fi 12-il sena. Ramona Attard fissret kif għalissa beda proċess ta' soft rollout, jiġifieri loti ta' ID cards ġodda lil dawk li għandhom bżonn għal raġunijiet ta' safar. U dawn kienu pereżempju persuni li jridu jsifru, persuni li jridu jagħmlu l-ID card għall-ewwel darba minħabba l-età, jew intilfitilhom jew insterqitilhom. Jew inkella anke nbidilhom id-dettalji fuq l-ID card antiki, pereżempju żewwixt u nbidillek kunjomok. Dak kienu bej wieħed u pressaw poko 1500 persuna kull ġimgħa. F'dawn il-jumejn li bdejna t-tiġdid tal-ID cards biex nagħmlu li ID card, kellna mal-400 applikazzjoni. 400 applikazzjoni ta' nies li jaqgħu ta' dawn il-faxex għax għalissa dawn il-faxex qed nattiraw. Intant b'differenza mill-karta tal-identità antika issa tagħti ċans ta' massimu ta' 4 ijiem sakemm titlesta l-karta tal-identità elettronika u jkun uffiċjal tal-posta li jwassal għad-dar. Din turi differenza fil-pjanijiet li kellu gvern preċedenti bi priorità li niskomodaw lin-nies mill-inqas possibbli. Ramona Attard fissret differenza ser tagħmel iċ-ċippa elettronika fuq il-karta tal-identità. Spjegaw li n-nies hija letteralment ċavetta. ċavetta, jisek għandek ċavetta biex inti taċċessa servizzi elettroniċi, servizzi fuq l-internet li qed joffri il-gvern diġà u li ser joffri il-gvern fi żmien li ġej. Intant il-gvern qed jaħdem għat-tiesa biex tonqos il-burokrazija u bekk il-karta anzjan ser tkun inkorporata fil-karta tal-identità elettronika innifisha.